Bl-investiment li sar fl-apparat mediku u t-taħriġ li qed jingħata lill-ispeċjalisti żgħar qegħdin jilħqu l-kanċer iktar malajr u dan hu rifless f'kemm qegħdin jiġu operati b'suċċess pazjenti b'kanċer li qegħdin ifiqu minnu. Iddikjara dan il-professur li speċjalizza fil-mart respiratorju u l-kanċer tal-pulmun Stephen Montfort. Nistgħu nofru ħafna iktar tama lin-nies minn issa. L-ewwel ħaġa bl-equipment li għandna u bit-training li qed ikollna ta' speċjalisti żgħar qed nilqu ħafna cancers iktar malajr u dawn qed tiġi rifless kemm qed jiġu operati iktar nies għal cancers b'fejqan. U għal dawk li ma jistgħux jiġu operati bil-mediċini li għandna llum including l-immunotherapy, daw it-tama tagħhom u s-survival tagħhom qed jitwal ukoll. Fl-aħħar jiem il-Partit Nazzjonalista ħareġ fit-toroq Maltin billboard li ġab l-għadab ta' bosta, fosthom ta' pazjenti u qraba li tilfu lil xi ħadd b'din il-marda kiefra. Il-professur Montfort appella sabiex il-mart u l-politika ma jitħaltux flimkien. Jiena tabib m'iniex politiku, biss jiena nħoss li kemm minn naħa u kemm minn oħra m'għandhomx jitħaltu il-mart u l-politika fl-istess ħin. Tal-istess fehma pazjenti morda bil-kanċer u persuni li tilfu lil xi ħadd tażid f'ħajjithom b'din il-marda. Fuq Facebook kienu bosta li kritikaw lil Partit Nazzjonalista għal lingwaġġ li juża f'dan il-billboard biex jipprova jieħu vantaġġ politiku. Fosthom Tessie Camilleri, pazjenta marida bil-kanċer. Dispjaċuta ħafna, ma qatt ma naħseb li kienna naslu f'dal-istat. Il-mart ħadd ma la għandu laborist laqas nazzjonalist u vera nħossni id-diskustata. Maħħana għad Justin Camilleri li tilef lill-ibnu lill-ommu bil-marda tal-kanċer. Naħseb dil-marda laqas it-tobba ma jafu kif ħajfejquha. Naħseb wara kien Partit Nazzjonalista u minn ħareġ bdi l-ixju tal-billboard. Dik għalla biss jaf kif titinqala minna l-bqija għalija kienet xi ħaġa bla sens. Saħansitra l-kap nazzjonalista Adrian Delija prova jwaħħal fil-gvern għal mewt ta' 20 ruħ bil-kanċer u qal li dawn se jivvutaw sal-elezzjoni tal-25 ta' Mejju li ġej. Sal-elezzjonijiet 20 mhux se jivvutaw għax mietu qabel iż-żmien. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.